Ebda kummenti minn Simon Busuttil dwar ir-rabta bejn Beppe Fenekadami u l-familja Gaffarena. Waqt intervent fuq Radio 101, il-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel elenku ta' affarijiet li jemmen li l-gvern għandu jindirizza. Dan wara 25 sena ta' opportunità meta l-Partit Nazzjonalista seta' wetta dak li llum qed jgħid li jixtieq. Simon Busuttil naqas però milli jispjega kif il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista inqabad f'gidba. Al kontrarju jinsab konvint li kulħadd jemmen li hu għandu raġun. Dak li qed ngħid jien issa in-nies li qegħdin jisimgħuna qed jaħsbuh. Meta qed nitkellem hekk għandi raġun u li qed ngħid il-verità. Fl-istess jum li fih il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista nqabad b'mod ċar f'gidba, Simon Busuttil tkellem fuq track records. U l-Partit Nazzjonalista li għandu track record ta' 135 sena, mhux ċajta, 135 sena jaħdem għal Malta. Reġa' ħareġ għat-tabla ħabel kontra l-pluralizmu fl-edukazzjoni terzjarja u l-investiment fin-nofsinhar ta' Malta, f'konferma tal-attitudni ġelledija li qed jadotta l-Partit Nazzjonalista. U ser nibqgħu niġġieldu biex dan ma jsirx kull mezz li tagħtina l-liġi. L-istess kap ta' oppożizzjoni li qed ixekkel il-progress fejn l-aktar hemm bżonna f'Malta jemmen li kapaċi jmexxi lil pajjiżna b'mod aħjar minkejja kwart ta' seklu li fih ma implementax dak li llum qed jitlob. Imma żgur li nistgħu nkunu gvern aħjar. Tul l-intervent ta' Simon Busuttil spikka toni li juża, ton ta' paniku kważi irrabjat. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li Simon Busuttil għandu sfida waħda qudiemu li jieħu passi kontra Beppe Fenekadami. Il-partit qal li Simon Busuttil irid jitgħallem jistenna l-investigazzjonijiet u wara l-Prim Ministru jieħu l-passi kollha neċessarji kif dejjem sar. Fuq kollox l-isfidi li saru mill-kap tal-Oppożizzjoni mhuma xejn ħlief deċiżjonijiet li kienu diġà mħabbra ġimgħatilu mill-Prim Ministru li jittieħdu l-passi kollha neċessarji wara investigazzjonijiet inkluż jitreġġaw lura espropjazzjonijiet jekk ikun il-każ. Wieħed jinnota wkoll li l-kap tal-Oppożizzjoni irid li l-Gvern jindaħal lill-Avukat Ġenerali dwar passi li jrid jiddeċiedi li jieħu, kif ukoll li jikser il-proċeduri tal-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku. Il-Partit Laburista konkluda li huwa ċar li Simon Busuttil qed jinħakem minn paniku qed jipproponi affarijiet li kieku mwettqa kif iridu isaħħu idejn min allegatament abbuża. Il-ġustizzja tittieħu l-kors tagħha b'mod indipendenti u mhux skont kif iqum filgħodu Simon Busuttil, temm jgħid il-Partit Laburista.